Nibdew? Bonġu, l-għonet xtaqt nir-ringrazzjakom tal-li naqattu maħna dal-ħodu. Bazzikament, dinnikom dal-ħodu għax għamilna stħarriġ fuq kif min iħaddem jaħsibha fuq il-grey listing tal-FATF. L-raġuni ewlenija għalfejn għamilna dan l-istħarriġ hija li ħafna kumpaniji u employers għalulna li huma konċernati dwar il-fatt li Malta ġiet grey listed u ħassejna l-ħtieġa sabiex naraw il-perċizzjonijiet ta' min iħaddem u nisimgħu l-proporzjonijiet li għandhom u kif dan l-iżvilupp jista' jaffettwa n-negozji tagħhom. L-istħarriġ li għamilna sar bejn l-24 ta' Ġunju u l-ewwel ta' Lulju. Minkejja dan iż-żmien qasir li kellhom biex iwieġbu xorta kellna partiċipazzjoni qawwija minnhom. Importanti li ngħidu li l-iskop ta' dan l-istħarriġ mhuwiex biex nitfgħu xi twort iżda li nimxu għall-azzjoni deċiżiva biex nkunu nistgħu ninqalgħu mill-lista l-griża kemm jista' jkun f'iqsar żmier, kemm jista' jkun malajr. Kif dejjem għamlet kull darba li l-pajjiżna affaċċjat kriżi, l-MEA hija lesta li toffri kull sforz sabiex tindirizza l-interessi tal-membri tagħha u kif ukoll aktar importanti l-internet l-interess nazzjonali. Issa nistieden li Sur Joe Farrugia, direttur ġenerali tal-MEA, sakemm biex ikun jista' jagħtikom ir-riżultati ta' dan l-istħarriġ li għamilna. U nirringrazzjakom tal-attenzjoni. Idejk, Joe. Okay. Grazzi ħafna, Madam President, Joven. Ħanagħmel u li ħanagħmel nurikom daqsxejn il-findings tal-survey nittama li qegħdin taraw il-presentation. Okej, l-iskop ta' dan is-survey kien naturalment li naraw daqsxejn employers' perceptions. Wol diri l-effetti tal-FATF tal-grey listing għadhom wieħed diffiċli li jgħid minn issa eżattament x'ħajkunu, imma tajjeb illi ikollna sondaġġ illi permezz tiegħu ikollna idea ta' x'qegħdin jaħsbu il-membri tagħna u kont minnhom ukoll taw xi rakkomandazzjonijiet mhux uħud ħafna minnhom fil-fatt rakkomandazzjoni bil-prijoritajiet ta' dak illi għandu jsir bilan illi nitqalgħu mill-grey listing l-iktar mod ħasib. Hemmhekk hemm idea ta' min wieġeb dan is-survey kellna bħala responses kellna 109 illi bejniethom jirrappreżentaw xi 30 kumpanija x'kien hemm ħafna groups of companies firxa ta' kumpanniji kemm bħala daqs bħala numru ta' impjegati qed naraw illi kellna ħafna medium sized companies 39% jimpjegaw bej 10 u 50 però kien hemm ukoll kumpaniji kbar kumpaniji li impjegaw iktar minn 250. Allura pjuttost il-firxa ta' kumpaniji, skużani, għaddu. Il-firxa ta' kumpaniji hija rappreżentattiva ħafna tal-firxa kif inhi u bħala daqs ta' kumpaniji f'Malta. Barra minn hekk ukoll hemm rappreżentanza tajba mis-setturi kollha tal-ekonomija. Fil-fatt kellna rappreżentanza prattikament kull settur, però kif qed jistenna iktar rappreżentanza minn ċertu setturi partikolari li huma akbar, ħadmu iktar nies u hemm iktar kumpaniji f'daw is-setturi. Allura pereżempju hemm kien jieħdu l-gaming, financial services, manifattura, it-turizmu, professional services u anke wholesale and retail għandek kellna ħafna responses minn dawk is-setturi. Staqsejna wkoll jekk daw in-negozju mhux iggerjati għall-export jew għall-ekonomija domestika jew inkella għat-tnejn ukoll hemmhekk naraw illi is-sempel huwa maqsum tajjeb bejn kumpaniji li jikkejterjaw għas-suq domestiku biss oħrajn għall-esportazzjoni u ma tandek ħafna kumpaniji li kollhom element tat-tnejn.
li għandhom kemm suq domestiku kif ukoll esportazzjoni. Issa niġu għall-mistoqsijiet li huma relatati mal-grey listing illi tal-FATF u waħda mill-ewwel mistoqsijiet, question 4, x'impatt taħsbu li l-grey listing ħajkollu fuq l-ekonomija Maltija. 64 tal-dawk illi wieġbu qalu illi qed jistennew illi l-impatt ħajkun pjuttost qawwi. Okay. 24% qed jgħidu illi l-impatt għandu jkun ħajkun hemm impatt imma mhux qawwi daqshekk, mild impact, okay. 10% ma jafux, oħrajn 2% qed jgħidu li din mhijiex ħadd taffettwa lill-ekonomija Maltija. Issa mistoqsi oħra mhux dwar l-ekonomija ma dwar il-business tagħhom partikolari. Hekk taħsbux li l-grey listing ħaffettwa n-negozju tiegħek. U għal din mistoqsija 71% qalu li iva, 18% qed jgħidu li ma jafux, però 11% qalu illi le, illi mhux qegħdin jistennew illi ħad taffettwa l-business tagħhom. Mela 71% qed jgħidu iva, 18% qed jgħidu ma jafux u 11% qegħdin jgħidu le. Interessanti hu illi meta qsamna ir-riżultat ta' dim il-mistoqsija bejn il-manifattura it-turizmu u l-wholesale and retail fuq naħa. U il-grupp li jħor ta' industri li huma mitfajn pjuttost fuq servizzi, allura qegħdin qed nirreferi għal gaming, financial insurance u professional services, ok, naraw differenza fis-sens illi fejn jeklu s-servizzi 89% qalu illi ħajkollha impatt, mentri 7% biss qalu illi le u 4% qalu li ma jafux. Mentri jekk wieħed liħu s-setturi l-oħrajn, hemm numru inqas ta' kumpanniji li qed jgħidu ħeġu affettwati minnhom, allura 62%. Ok, 12% qegħdin jgħidu percentaġġ li ikbar mill-grupp ieħor qed jgħidu illi le, mhux qed jistennew illi ħajntlaqtu biħadi. U numru pjuttost għoli 26%, però tinsewx qegħdin nitkellmu fuq l-hospitality, il-manufacturing u l-wholesale and retail qed jgħidu illi ma jafux. U li naraw kontrast bejn dawk li ma jafux bejn 26% f'dawk is-setturi. U 4% biss fejn jiħtlu il-gaming, financial, insurance and professional services. Allura hawnhekk diġà għandna indikazzjoni li ċertu setturi qed jaħsbu li l-effett ħajkun iktar qawwi fuqhom wet jistenna min oħrajn. Staqsejna wkoll dwar iż-żmien meta qed jaħsbu li ħajġu affettwati. Allora fost dawk il qalu li ħajġu affettwati, ok, 17% qed jantiċipaw illi il-grey listing jista' jkollu impatt fuqhom fit-tliet xhur li ġejjin. Allura effett pjuttost immedjat. 46% qed jantiċipaw li jista' jkun hemm xi effett bejn 3 u 6 xhur, mentri mbagħad 38% qed jgħidu illi jekk inkunu grey listed għal aktar minn 6 xhur. Però din turi li hemm ċertu immediacy biex nindirizzaw is-sitwazzjoni u għalhekk naħseb illi naturalment il-gvern qed jagħmel hekk u naħseb kulħadd illi għandna nagħmlu kull sforz illi unħdu kull azzjoni li għandha tittieħed biex tinqalgħu minn din il-grey listing minn kemm jista' jkun malajr. Iktar ma jgħaddi żmien, iktar l-effett ħajkun qawwi u jista' jaffettwa ħafna kumpanniji wkoll. L-istess, meta it-tweġiba għal din il-mistoqsija samniha bejn dawk iż-żewġ gruppi ta' setturi li semmejt qabel, allura il-hospitality, il-manufacturing u retail. Okay? U il-gaming, il-financial services u l-insurance activities,
okay? Nara wkoll illi hemm differenzi, fis-sens li fejn dawk li huma pjuttost servizzi, naraw illi 21% qed jantiċipaw li ħatolqothom fit-tliet xhur li ġejjin kontra 14% fis-segment ieħor. Okay, mentri iktar allora fejn jieħdu services l-impatt qed jaraw iktar immedjat mis-setturi l-oħrajn. Staqsejna wkoll il-challenges illi ħajkollhom il-kumpaniji f'dak li jidħol il-grey listing. Allora xi problemi jistgħu jinqaraw. Hawnhekk tajni open-ended question li biex kulħadd ikun jista' jesprimi b'mod iktar miftuħ u ġbarna ir-responses taħt headings differenti u hemmhekk jidher pjuttost l-ikbar speedi il qegħdin jantiċipaw il-kumpaniji u waħda minnhom, pereżempju, iktar waħda li wieġbu għaliha l-semmiet kienet illi ħajkollok proċessi li huma aktar burokratiċi u compliance costs illi ħajolew. U di fil-fatt ħaġa li ħafna membri minn tagħna diġà kienu qegħdin iċemplu u jkellmuna dwarha illi the cost of compliance ħajtilha. Traqqis ta' investiment u esportazzjoni, ok, hemm il-problema ta' reputazzjoni mhux biss issa fuq livell nazzjonali, imma anke fuq livell ta' negozju, illi meta inti għandek il-reputazzjoni nazzjonali illi dbati, allora anke jekk inti ħadd tiġi biex tagħmel negozju ma' pajjiżi oħrajn din tista' toltok ukoll. Okay? Semmew il-relocation ta' ċertu kumpaniji, ok, għalkemm mhux daqshekk, traqqis fl-attività ekonomika, problemi ma' suppliers, illi s-suppliers jistgħu jevitaw klijenti minn pajjiżi illi huma grey listed, fall in consumer confidence u a decline in iGaming and financial services sectors. Walliri dawn l-iktar li semmew, mbagħad kien hemm oħrajn ma jkun hemm waħdiet li jsemmu raġunijiet differenti, però dawn huma l-iktar fatturi li semmew fir-rapport aħna nsemmu mbagħad nagħtu lista tal-kummenti kollha. Staqsejna jekk il-kumpaniji esperjenzawx żieda fl-ispejjeż tal-compliance matul din l-aħħar sena, matul din l-aħħar sena qed nitkellmu l-perjodu meta il-gvern beda jidaħħal ħafna miżuri biex niġu konformi anki mal-manival, mal-rakkomandazzjonijiet tal-manival, dan kollu kien fi sports naturalment biex ma niġux grey listed, infakkar li aħna għaddejna bħala pajjiż mill-restrizzjonijiet, mill-analiżi tal-manival, però mbagħad weħilna fejn daħal l-FATF u ħella mhux fuq proċeduri u sistemi ma pjuttost fuq affarijiet reputazzjonali. Allora meta saqsejna jekk il-compliance costs olewx għall-kumpaniji 73% għal l-IVA, 28% għalu illi le ma rawx żieda fil-compliance costs u fost dawk il-għalu IVA, fost dawk il-140 kumpaniji għalu IVA, kważi nofshom għalu l-compliance, jaraw il-compliance costs huma sostanzjali għan-negozju tagħhom. Oħrajn 44% qed jgħidu li telaw il-compliance costs imma mhux daqshekk problema għalihom fil-waqt li 10% qalu li ż-żieda fil-compliance cost kienet minimal. Għalihom allura għalkemm kien hemm ż-żieda fil-compliance cost imma ma affettwatomx daqshekk. Meta però ukoll irġgħajna qsamna ir-riżultat ta' dik il-mistoqsija bejn setturi differenti naraw li hemm differenza sostanzjali. Għaliex jekk nieħdu l-hospitality, tourism, manufacturing u wholesale and retail,
Per esempio, naraw l-erba u xin-fil-mija bis minnum għalu li l-compliance costs iż-żida kienet sostanzjali. Ok, 65% fil-fatt għalu illi di compliance costs, the increase was mild. U 11% għalu illi hija minimal. Però jekk niġu mbagħad għall-gaming insurance, finance u professional services, kważi 70% qegħdin jgħidu li l-żieda fil-compliance cost hija pjuttost sostanzjali għalihom. Issa l-importanza ta' din il-mistoqsija hi għax naturalment meta għandek żieda fl-ispejjeż dawn jistgħu jaffettwaw il-kompetittività tas-settur. Allora tajjeb illi wieħed ikollu idea u qed ngħidu idea m'hawnx xi mistoqsijiet kwantitattivi fis-sens li jispeċifikaw sal-inqas perċentwali ma m'inhiex hekk għaliex l-assessment tal-FATF għadu kemm ħareġ u dawn huma pjuttost osservazzjonijiet preliminari, però li jagħtu dawl li jitfgħu dawl fuq dak illi wieħed jistenna fix-xhur illi ġejjin. Staqsejna hawnhekk ukoll dwar il-problemi illi il-fatturi illi il-kumpanniji ħassew illi kontribwew għal-fatt illi aħna ġejna grey listed ukoll ħallejni hemm miftuħa din il-mistoqsija ħa naraw x'qed iħossu l-employers illi kienu raġunijiet ewlenin għaliex aħna ġejna grey listed u hawnhekk ukoll ikklassifikajna daw il-kummenti kollha. Per eżempju, l-ikbar response kienet money laundering, rule of law, institution corruption, governanza ħażina u nuqqas ta' trasparenza. Illi daw huma kienu raġunijiet ewlenin għaliex aħna ġejna grey listed. Warajhom ukoll ħafna kummenti li għandhom x'jaqsmu direttament mas-sistema ġudizzjarja tagħna. Allora qegħdin jgħidu ineffective justice, selective enforcement, volliri il għandna ġustizzja illi forsi hija b'saħħitha mal-ħafna, però mbagħad mal-ftit ma' ċertu nies mhijiex ma tinforzax biżejjed, kif ukoll weak institutions, illi kuk kellna istituzzjoni iktar b'saħħithom forsi ma konniex nispiċċaw fil-grejlis. Oħrajn semmew l-iskema tal-passaporti, l-IP scheme, il-qtil ta' Defni Caruana Galizja, il-Panama Papers, l-evażjoni ta' taxxa, evażjoni kemm minn kumpanniji kif ukoll minn uffiċjali tal-gvern, minn politiċi, shift lejn risky business mingħajr ma konna preparati għalih. U kien hemm kummenti oħrajn ukoll bħal pereżempju li kellna bad publicity minn ċertu sezzjonijiet tal-midja u anki politikanti li kontribwew għall-fatt li aħna ġejna grey listing. Kif ukoll numru ta' raġunijiet oħrajn illi nippreżentawhom fir-rapport li jkun iktar dettaljat. Però meta wieħed jiġbor il-kummenti dawn l-iktar tnejn li joħorġu ċari żgur hija il-problema li kellna ta' rule of law u l-institution corruption u l-governanza ħażina u il-ġustizzja. Qisu hemm sentiment fost l-employers illi parti kbira mill-problemi qegħdin niffaċċjaw f'dal-pajjiż mhumiex ekonomiċi as such. Wolliri bħala ekonomija, bħala produzzjoni, nfakkar illi bħalissa hemm ħafna kumpaniji li qegħdin jiffaċċjaw nuqqas ta' nies, qegħdin ifittxu nies ma jsibux. Imma għandna ċertu weaknesses strutturali l-iktar li huma marbutin mas-sistema ġudizzjarja tagħna illi jekk jibqgħu hemm kapaċi mbagħad ikollhom l-effetti negattivi anki fuq l-ekonomija u fuq il-businesses tal-pajjiż. Tlabna wkoll rakkomandazzjonijiet lill-gvern illi l-employers jaħdmu li huma importanti sabiex ma nibqgħux fil-grey list ukoll hawnhekk kellna minjiet ta' rakkomandazzjonijiet. Okej, però
li naraw li joħroġ l-iktar disajjent aspects huma li kolna nreġa enfasi fuq il-sistema ġudizzjarja li kolna sistema ġudizzjarja ta' min jabda fija. Kien hemm ħafna kummenti dwar il-ħtieġa li jkun hemm prosekuzzjonijiet illi min kien involut daw ħafna stejjer li kellna li kollettivament imbagħad spiċċaw biex aħna ġejna grej listed għandu għandu jitressaq u jiffaċċja il-ġustizzja. Issemmet ħafna li xhu ta' trasparenza, pereżempju ħafna kuntratti illi ma ġewx skrutinati biżejjed u laqqas kienu magħmula pubbliċi kif ukoll l-ingaġġ, ċertu ingaġġ ta' persons of trust. M'għandniex kultura ta' resignations illi ħafna nies li kienu imċabsin ħanejdu hekk żammew il-post tagħhom. Rakkomandazzjonijiet oħrajn kienu biex tinbidel jew titneħħa s-sistema tal-IIP li nimprovjaw ikun hemm sports biex anki il-lobbying ta' Malta bħala pajjiż kif ukoll l-isports diplomatiċi insaħħuhom għax jien ukoll naħseb illi hemm hemm ħafna xisi mill-aspett diplomatiku, il-kuntatti li għandna m'ambaxxati oħrajn pereżempju. U istituzzjonijiet oħrajn għandu jkunu biex kemm jista' jkun intejbu isem pajjiżna. Nimplementaw ir-rakkomandazzjonijiet mill-Manival u l-FATF fl-iqsar żmien possibbli. Kien hemm ukoll appell biex ikun hemm sports komuni biex noħorġu minnha din il-grey list. Isu il-gvern waħdu mhux ħajħorġ minnha. L-oppożizzjoni waħedha mhix ħatħorġna mill-grey listing u laqqas l-imsieħba soċjali waħedhom ma ħajħorġuna mill-grey listing. Imma jekk jirnexxielna illi naħdmu flimkien u jkun hemm azzjonijiet illi huma deċiżivi imma ma noqgħodux lura mill-azzjonijiet, hemmhekk iċ-chances huma illi ż-żmien illi nagħmlu fuq il-grey listing ikun qasir kemm jista' jkun. Okay. Punti uħur imsemmi jem huwa Strong Independent Financial Crimes Units illi jkunu kapaċi investigaw hawnhekk joħroġ li l-employers ma jdequx mill-infurzat. U li ħafna kumpaniji Maltin ma tinkwitomx illi jkollok skrutinju fuq l-operat tagħhom. Imma li jinkwitom u li ma jkollokx infurzar jew inkella jkollok selective enforcement. Illi inti qed titabba b'ħafna burokrasija u b'riżultat ta' dan qed tispiċċa tħallas iktar jew addirittura timpjega nies biex jaħdosek il-compliance, mentri mbagħad fej kien hemm każijiet fejn kellha tittieħed azzjoni ma tieħdiex jew ma jidhirx illi l-istituzzjonijiet għaliexxu kif kellhom jaġixxu. X'konklużjonijiet jista' wieħed jiġbed minn dan is-survey, din il-PowerPoint ħad tiġi ċirkolata, nċifuha wkoll. L-ewwel nies, il-grey listing ħafna businesses qegħdin jaraw illi huwa theddida għall-organizzazzjoni tagħhom. Dan rajni ħmitt mill-charts li rajna qabel. 28% qed jgħidu li l-grey listing jista' jkollu impatt negattiv fuq l-ekonomija. 64% fil-fatt qalu li jista' jkollu impatt qawwi. Ma jfissirx li ħajġri hekk, ma jfissirx illi għandhom raġun, però hawnhekk aħna qegħdin nirrapportaw dak illi ħareġ mis-survey. 71% qed jgħidu li n-negozju tagħhom jista' jiġi affettwat bil-grey listing. Is-sens ta' urġenza illi meta għandek 63% qed jgħidu illi l-grey listing jista' jaffettwhom pjuttost fis-siċċur li ġejjin, hawnhekk toħroġ l-urġenza illi nibdew nindirizzaw l-issues bl-iktar mod immedjat u nieħdu azzjonijiet biex nippruvaw nqalgħu minnha dejn fl-iqsar żmien possibbli. Il-livell ta' inċertezza mhuwiex uniformi ma' s-setturi kollha.
Imma kif rajna għandek oqsma għandek ċertu setturi li ktar dawn illi huma mitfuajn u s-servizzi u jkolli ngħidha wkoll dawn huma l-oqsma li l-iktar li għandhom high value added. Li allura anki per person employed jikontribuxxu aktar l-ekonomija tagħna. Allura hawnhekk iktar naraw il-ħtieġa illi nindirizzaw din ix-xogħol. Ok, u l-livell ta' ċertezza u iktar roli f'dawn l-oqsma fejn għandek il-higher value added. Ukoll il-compliance cost 73% qalu li żdidulhom matul din l-aħħar sena u kellna wkoll kummenti li ta' kumpanija li qed ikollhom jimpjegaw iktar nies. Jew inkella il-consultancy, il-consultants qed ikollhom ħalsu għall-compliance huma expensive ħafna. Hemm ir-raġunijiet li rajna li huma li minħabba fihom ġejna graylisted skont ir-respondents li wieġbu dan is-survey huma il-money laundering, defective rule of law and the justice system, institutional corruption, lack of transparency and weak institutions. Bħala rakkomandazzjonijiet, okay, hemm rakkomandazzjoni li jkollna sistema ġudizzjarja li hija legali, li hija effettiva u effiċjenti, mhux kull każijiet li kaxklu għal dejjem. Prosekuzzjoni ta' nies illi huma involuti fil-korruzzjoni huma minn huma jista' jkunu politiċi, politically exposed persons u anki nies fin-negozju. Il-resignation ta' kull minn hu jew kien implikat fil-sitwazzjonijiet li kontribwixxew biex aħna ġejna graylisted u l-implementazzjoni tal-rakkomandazzjonijiet tal-FATF. Biex nara kummenti tal-aħħar, l-ewwel nies nenfasizza dan huwa survey huwa exploratory. L-objettiv tiegħu mhux li nqogħdu ngħidu l-ekonomija ħadd iċkien bit-3 fil-mija jew ħadd iżdied bit-2 fil-mija għax għadu kmieni biex wieħed jista' jagħmel hekk. Però bla dubju il-findings, il-riżultati huma indikattivi tas-sitwazzjoni li qegħdin fiha. U jiena naħseb illi respondents għaw tkellmu b'mod apert u onest ħafna meta imlew dan is-survey. Li żguru li iktar m'għandhom graylisted, iktar ħsara ħatkun kbira, mhux hekk biss, imma iktar mbagħad indumu biex noħorġu minnha. Iktar ma tħaffer toqba fonda iktar ħaddum bat biex toħroġ minna. Ukoll sfortunatament il-grey listing ġi fi żmien meta għandek negozji li qed jippruvaw jikkupraw mill-COVID pandemic, però ħafna business qegħdin jirkupraw dis-sena jidher li hemm attività ekonomika aktar qawwija mis-sena l-oħra. Il-proċess tal-vaccination mexa tajjeb ħafna, l-iskemi tal-gvern ħadmu wkoll biex iżommu l-businesses għaddejjin, hija ħasra illi wara dal-sports kollu kellha titfaċċa din l-issue. Però ikolli ngħid illi l-assoċjazzjoni ilha snin tipponta illi għandna problemi serji ta' governanza f'dan il-pajjiż. Tkellimna meta kienet ħarġet l-AIP scheme, tkellimna ħafna drabi meta kien hemm ċertu kuntratti u ċertu ftehim illi ma kienux trasparenti biżejjed. Tkellimna meta il-gvern ħareġ biċċar li kien hemm ma' phantom jobs ma' gvern fis-settur pubbliku u oħrajn. Wolieri ilna ngħidu illi hemm bżonn sistemi ta' governanza aħjar. Fil-fatt sena l-oħra konna kieħriġna dokument fejn aħna appellajna li għandu jkun hemm riforma fis-sistema parlamentari tagħna biex ikollna nies illi huma iktar dedikati għall-politika, iktar dedikati għall-pajjiż u stmati wkoll ta' l-efforts illi jagħmel. U b'hekk allura ikollok inqas ħanejtek. Inqas probabilità li ikollok korruzzjoni at political level.
U kol tkellimna kemm il-darba illi r-reputazzjoni internazzjonali tagħna għandha il-problemi. Però dejjem kellna it-tama u bqajna nittamaw sal-aħħar illi ma nidrux grejlist fil-fatt ma nafx iftakrux meta għaddejna mill-manival kollha ħriġna media release MEA Breed Sigh of Relief. Illi għedna ejja għandna waħda ġewwa u konna qegħdin nittamaw bil-ħerqa illi ngħaddu wkoll mit-test tal-FATF, sfortunatament ma ġarax hekk. Jekk inħarsu l qudiem din irridu napprezzaw illi mhijiex problema l-ħolq huwa l-employers, żgur mhux l-employers kollha, okay, però bħala assoċjazzjoni aħna dedikati u kommessi illi namlu kull ma hemm bżonn biex il-pajjiż joħroġ minnha fl-iqsar żmien possibbli. L-ewwel pass jiena naħseb għandu jkun illi niġu f'sessina u narfu illi hemm problem. Jekk ħanejdu li m'hemmx problemi u għax għalhekk ħadd ieħor u għax qabdu magħna, jiena naħseb illi ħanibqgħu fejn aħna. Allora, bħala assoċjazzjoni qegħdin ngħidu isma', we need to acknowledge that there is actually a very serious threat to the social and economic fabric of our society. Ma jfissirx li aħna bħala pajjiż żgħir ma niżvantaġġati ma' pajjiżi kbar u żgur li aħna. U da dejjem nafuh u dejjem hekk kien matul l-istorja ta' pajjiżna. Għalhekk irridu naħdmu b'moħħna li ħanaraw kif kapaċi aħna nikkompetu kif kapaċi nżommu l-integrità tagħna ma' pajjiżi kbar. U allura f'ċertu affarijiet irridu nkunu iktar attenti minn ħadd ieħor. U li ġaralna hu naturalment li l-spotlight inti fa' fuqna sar it-test u minn dan it-test ma dejniex. L-ikbar theddida fl-aħħar mill-aħħar mhux il-grey listing imma l-kundizzjonijiet li kkaġunaw il-grey listing. Jekk veru rridu nħarsu l qudiem biex noħorġu minnha di, irridu naċċettaw illi isma. Kien hemm raġunijiet għaliex ġejna grey listed u daw il-raġunijiet irridu nindirizzawhom b'mod immedjat u b'mod konkret. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni jiena dak illi hemm kelli xi ngħid f'isem il-Malta Employers Association. Nistieden illi jekk mill-medja hemm xi mistoqsijiet jiena lest illi inwiġibhom jekk jiġu kontroġuċu ruhkom u lil min qed tirrepreżentaw. Thank you. Naħseb għandi lil Julien Delija. Ekku, hi, buongiorno l-ewwel nettu grazzi tal-istedina u nsellem il kulħadd. Sur Farrugia għandi żewġ mistoqsijiet fuq li għadek kif iddeskrivejt ilna. L-ewwel nixtaq tinsaqsi rigward statistika li kienet ħarġet il-European Commission. Bażikament kienu qalu li Malta hija projected to have one of the fastest recovery periods post-COVID, però kien hemm caveat importanti li kien fis-sens li it hinges a lot on Malta having a strong tourism season, specialment din is-sena u anke s-sena d-dieħla. Strong? Sorry? Malta having a strong? Tourism season, as in li kunaw su irkupru tal-turizmu. It starts picking up again brat il-rajna qabel il-COVID biex niftiemu. So, ovvjament, l-ewwel mistoqsija tiegħi hija relatata ma' dan. Jekk din it-tourism season qawwija li qegħdin nittamaw li kollna ma timmaterjalizzax. X'taħsbu fuq il-possibilità li jkollna forma ta' contingency plan to address the situation, sens x'ħajkun il-pjan għal Malta li forsi tissuġġerixxu bħala MEA biex nikkumbattu din il-possibilità. Rigward il-mistoqsija tiegħi imbagħad kienet bħalma semmejt tajjeb inti u semmew anke l-employers fis-survey li għadkom kif qisamtu magħna. Waħda mir-raġunijiet primarji għal fejn l-employers iħossu li ġejna nfatt grey listed kienet li ċertu money laundering cases u anke każijiet ta' korruzzjoni fl-istituzzjonijiet u n-nuqqas ta' prosecution tagħhom waslu għal dan il-grey listing. Issa mela tatuni l-rajtu tal-gvern u anke mir-reazzjonijiet li rajtu għal l-aħbar tal-grey listing. Għandkom fiduċja fil-willingness,
fil-rieda tal-amministrazzjoni li finalment they prosecute their own people essenzjalment għax kien hemm nies involuti high ranking ovvjament kemm fil-gvern li kienu fil-gvern u anke li għadhom fil-gvern xi mod jew ieħor. U kienu assoċjati ma' dawn il-high profile money laundering cases li bħala pajjiż we did not prosecute enough. So in light of that, għandkom fiduċja fl-amministrazzjoni u fil-willingness tagħha to prosecute these cases? Da kollox, grazie. Ok, ħanibda bl-ewwel waħda fej semmejt fuq il-recovery u il-projections tal-commission. Eħe, kif semmejt anke waqt il-preżentazzjoni, hemm anticipazzjoni li mill-COVID kapaċi jinħorġu. Nagħmel distinzjoni bejn il-COVID u l-grey listing. Il-COVID hija ħaġa li laqtet kemm lilna u kemm il-kompetituri tagħna. Allora għandek sitwazzjoni li qiegħed fiha kulħadd. U ġiet fuqna. Il-grey listing hi differenti. Il-grey listing hija ħaġa li qed tolqot lilna biss, apparti xi pajjiżi oħrajn mifruxin madwar id-dinja, okej, u mhux ġiet fuqna imma ikkreajniha. U li stajna evitajniha. Meta aħna għamilna rakkomandazzjoni tal-budget is-sena li għaddiet fil-fatt, il-rakkomandazzjonijiet tagħna bażajnihom l-ideali tajna l-gvern kienet għamilna grid. Il-manifal evaluation kien dak iż-żmien għax l-enfas kienet u l-manifal positive u negative u l-COVID għakux ħajkolna żviluppi pozittivi jew negattivi. Allura meta inti għandek l-interaction ta' daw iż-żorġ fatturi, kienu qed juru d-diffikultà illi inti veru tipproġetta kemm it-tħul tal-gvern u anki l-infieq tal-gvern. Pereżempju, iktar ma tkaxkar il-COVID, il-gvern iktar ħajbqa' joħroġ flus biex jipprova jżomm in-nies fl-impjieg. Kieku ġejna x'dak iż-żmien ma konniex nafu kieku ma ġejniex grey listing, konna nieħdu nifs il-ġewwa li konna ngħidu isma' mela ejja nikkonċentraw issa biex noħorġu b'forza mill-COVID. Okej, u nerġgħu ikun hemm pent-up demand għax ħafna niżżammew l-expenditure tagħhom allura ikollok ekonomija li tibda tirranka. Allura kien hemm dawn l-uncertainties illi ma tantx tista' jew ma tantx stajna at that point in time ngħidu b'ċertezza kif ħanħorġu minnhom. Issa kif hi s-sitwazzjoni llum, sfortunatament il-COVID kaxkret iktar milli wieħed kien qed jistenna. Dil-ġimgħa qed nerġgħu nraw każijiet jitilgħu, fortunatament, però għandna parti kbira mill-popolazzjoni llum li hija mlaqma, allora dik tista' ikollha effett. Vuol dire mill-aspett ta' turizmu, jekk ikun hemm iktar kontroll fuq it-tip ta' turizmu illi ħanattiraw, jista' jagħti l-każ illi xorta jkollna żieda fit-turizmu, ħadd ma qed jgħid illi pajjiżna ħajkollu jew possibbli jkollu t-turizmu li kellna fl-2019, imma l-inqas ir-rota tibda ddur. Ir-rota tibda ddur u mbagħad ikollok recovery fis-snin li ġejjin. Però issa jkollok il-problema illi jekk ikollok żieda fil-każijiet ikollna nerġgħu nafsu il-breaks. Allora naħseb bħalissa d-dilemma tal-gvern u qed jifhimha hi li jekk jafas ħafna il-gas u jieħlu ħafna nies jista' jkollok iktar każijiet. Però jekk jafas il-breaks baqa' ħajkorru ħafna negozji u jibqa' joħroġ il-wage supplement. Naturalment mhijiex dilemma faċli. Rigward il-money laundering, hekkemx il-fiduċja. Naħseb dan huwa punt kritiku għall-pajjiż, għax naħseb il-gvern irid juri sinjali ċari. Biex inkun ċar, ħadd ma qed jgħid li l-politika anti kollha f'Malta kemm minaħa tal-gvern u kemm minaħa tal-oppożizzjoni huma korrotti. Hemm ħafna nies illi huma ta' integrità u hemm ħafna politiċi illi dmirhom jaqdu ħtajjeb. U sfortunatament dawn qegħdin jiċċaqsu mal-kumplament ma' dawk il-politiċi illi veru jidher illi huma implikati
korruzzjoni. Fil-qasam tan-negozju l-istess. Qasam tan-negozju għandek kumpaniji li semmew, okay, però ħafna kumpaniji mhumiex bl-ebda mod, il-parti l-kbira tal-employers ma jimxux dak il-mod. Issa l-inkwiet meta jkollok institutional corruption hu illi minnu fil-biznis jgħidlek imma jiena biex kif ħan irnexxi, kif x'level playing field hemm bejn l-operaturi kollha. U għalhekk aħna stess, anke l-MEA ġieli kritikajna pereżempju l-mod kif jiena taw kif qegħdin joħorġu direct orders. Fejn inti għandek kumpaniji illi kumpaniji leġittimi illi qed ikunu żvantaġġati kontra oħrajn illi dawn jaqa' il-business ħoġorhom mingħajr ebda sports partikolari. Huma dawn l-affarijiet illi rridu nindirizzaw għax minn hawn mbagħad jibdew tibda tinbidd il-korruzzjoni. Jekk inti tibda temmen inni l-unku mod kif tista' tikkompeti, l-unku mod kif tista' tinvesti fil-kumpanija tiegħek huwa illi tkun kompliċi għal ċertu prattiċi u din il-mentalità tinfirex, allura hemmhekk ħajkollna problemi kbar. Jekk mill-banda l-oħra ikollu gvern deċiżiv illi jkollu rieda politika illi jgħid tisma' kellna l-problemi naf kien hemm każijiet forsi tal-mistħija wkoll, però ħanindirizzawhom u ħanieħdu azzjoni fuqhom. Hemmhekk allura pajjiżna jkun jista' jbiddel ir-rotta, noħorġu l-grey listing. Meta nħorġu l-grey listing, ikun jerġa' pajjiż li tagħmel negozju miegħu, pajjiż li tinvesti u li jkollok fiduċja fil-gvern tal-ġurnata, fil-business community u fil-ħaddiema tiegħu. Thank you. Xi mistoqsi oħra? Ma nafx hemm xi domanda oħra. Nara fiċ-chat. Ok, jekk m'hemm xi iktar mistoqsijiet, nirringrazzjakom tal-li ġejtu tal-parteċipazzjoni tagħkom kif qedtilkom għandha toħroġ media release, issa ħajkolkom ukoll kopja ta' din il-presentation li għamilt ir-rapport tagħha fuq. Ok? Jekk ikolkom ukoll xi mistoqsijiet anke wara din il-press conference fuq ir-rapport, feel free to contact us palma tafu l-MEA jgħadhom aċċessibbli għal-medja b'mod miftuħ. Grazzi għalkom. Thank you.